Fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid ingħatat l-aħħar tislima lil Renald Dalli, ex-President tal-Partit Laburista u ex-Chairman ta' One, u ħalla din id-dinja nhar il-Ħadd 12 ta' Novembru fl-għomor ta' 77 sena. Fi knisja appakjata għal-5 tal-10 ta' filgħodu, il-Kappillan Mark Andre Camilleri sellem il-memorja ta' Renald li tal-kontribut tiegħu matul ħajtu kollha. U quddiem il-ħajja sabiħa li jgħix Renald, quddiem il-ħidma kollha li wettaq f'diversi kampijiet, quddiem il-familja sabiħa li waqqaf, aħna wkoll immorru quddiem il-mulej minkejja bluġieħ tal-firda f'qalbna llum dan is-sens ta' apprezzament u gratitudni. Fil-bidu ta' snin 2000, Renald kien chairman ta' One Productions Limited, waqt li qabel serva wkoll bħala president tal-Partit Laburista u tal-Għaqda Żgħażagħ Soċjalisti. Kien involut sew fil-lokalità ta' Raħal Ġdid, tant li kien ukoll kunsillier hawnhekk bejn l-2007 u l-2012 u għal ħafna snin kien president taċ-Ċentru Laburista ta' Raħal Ġdid, waqt li kien president onorarju tas-Soċjetà Filarmonika De Paul. Kien ukoll membru fil-Ground Management Board tal-Ground tal-Hibs f'Kordin, illum magħruf bħala Tony Bezzina Stadium. Għal-funeral attendew fost oħrajn it-tmexxija ta' One Productions Limited, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard.